Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fir-riflessjoni tagħna llum minn tiegħi dwar il-ġrajiet ta' Fatima, se nkompli naqsam magħkom ftit riflessjonijiet fuq l-ewwel dehra tal-Madonna ġewwa Fatima li seħħet fit-13 ta' Mejju tal-1917. Inkomplu naqraw x'tgħidilna Luċija, waħda mit-tliet viżjonarji ta' Fatima, u naqsmu ftit riflessjonijiet dwarhom. Mela rajna diġà il-mod kif deret il-Madonna, id-deskrizzjoni li tfal jagħtu tal-Madonna, u ħanibdew issa id-dialogu illi għaddi bejn Omna Marija u it-tfal. L-ewwel ħaġa illi il-Madonna tgħidilhom hija dan: tibżawx. Ma jien se nagħmlilkom xejn ħażin. Hekk issa din il-kelma nistgħu ninterpretawha ta' diversi aspetti. L-ewwel ħaġa nafu li t-tfal stess jgħidulna li huma l-bidu ħasbu li kien il-ġejx maltempata. Tajjeb fid-diskrizzjoni ta' kif ġraw l-affarijiet. U allura kelma tibżawx anke t-tfal stess ħadu anke f'dak il-kuntest l-ewwel ħaġa illi minn għax is-sajjetta li deret etc. Ma tibżawx, però anke irridu narawha f'kuntest illi meta l-bniedem jagħmel esperjenza sopranaturali, l-umanità tiegħu ikollha żewġ reazzjonijiet. Waħda li tiġbdek is-sopranatural, ġe l-preżenza ta' Alla li tidħol fil-ħajja tagħna, tiġbidna, taffaxxinana, però fl-istess ħin iħossuha ikbar minna. U allura tbissana. Allura għandna bżonn nisimgħu din il-kelma anke tibżawx. Sabiħek li l-ewwel kelma li Madonna tgħid lit-tfal, dinja biex ngħidu hekk li jiftaħ l-ewwel dehra u l-ewwel kelma illi qed tgħid Omna Marija l daw tfal. Tibżawx. Interessanti li din kelma nsibuha tant drabi li Alla jgħidilna wkoll fil-ħajja tagħna. Insibuha fil-Bibbja, Ġesu qara tant drabi anke lill-Apostli din il-kelma tibżawx anke meta quddiem xi rivelazzjoni tiegħu, xi miraklu tiegħu. Speċi tek qabdithom din il-biża' qudiemna l-kobor ta' Alla, tibżawx. Hekk instajja li anke Omna Marija del kelma qed tagħtina f'tant ċirkostanzi fil-mixja tagħna. Tibżawx uliedi. Ejju nħossu hekk il-lom tagħna tas-sema daqshekk qrib tagħna li tiġi tfarraġna. Ma tridniex nibżaw. U tgħidilhom ma jien se nagħmlilkom xejn ħażin. Dawn ovvjament huma tfal. Se jaqbdu jagħmlu minn dis-sinjura li bsa l-abjad laqqas jafu min hija at this stage. Aħna wara nafu min hija. Imma daw fil-bidu f'dil-ewwel dehra, l-ewwel mument, ma jafux min hija. Allura naraw anke d-delikatezza ta' kif Omna Marija tidħol fil-ħajja ta' dawn it-tfal, tindirizza anke lilhom bħala tfal dawn tfal jekk jidhirlek f'daqqa waħda xi ħadd ma tafx min hu. Mod normali ta' tifel tibża dan se jagħmellek xi ħaġa. Tgħidhom ma jien se nagħmlilkom xejn ħażin. Din il-kelma li l-immi tfal ta' Fatima eżisti kemm għandna bżonna, kemm hawn min jibża minn Omna Marija. Anke ansara li mhumiex Kattoliċi li għandhom din l-allerġija biex ngħidlek uħud minnhom anke li jdur lejn Omna Marija li jitolbu l-interċessjoni tagħha li jaċċettawha bħalhom. Il-Madonna eżisti meta verament il-Madonna ma tagħmlilna xejn ħażin. La lilna u laqas il-ħadd ieħor hija mimlija mħabba, mimlija ħlewwa, mimlija ħnina, mimlija tenerezza. Marija mhix ġejja tagħmel xejn ħażin lilna individwali, lilna fil-Knisja, lit-tagħlim tal-Knisja. Le, ġejja biss bħalhom tixtieq tajjeb u l-ġittana. It-tfal b'mod naturali jistaqsuha: min fejn int? Hekk id-domanda mistoqsija ta' tfal, imma għaliex jagħmluha? Għaliex jaraw li din il-mara li bsa l-abjad qed nuża l-espressjoni tagħhom differenti, mhijiex bħal nies normali li ltaqgħu. Mhux għax għandha xi fattizzi differenti, imma dik il-bjuda, dik id-dija li spjegajt l-aħħar darba li hija s-sinjal tal-preżenza tal Marija li hija maquda mat Trinità Qaddisa.
iġġilhom jistaqsu minn fejn int. B'xi mod hekk dan id-dialogu sempliċi u naturali anke jfakkarna meta l-apostli darba qalulu l-Ġesu fejn tammar. Sibuha f'San Ġwan fil-Vanġelu fil-bidu. Fejn tammar, bajt jidinna huma marru u raw fejn kien jammar. U nafu li Ġesu jammar fejn dan il-missier fil-verità. Ġesu jammar jgħix dik l-aqda l-intimità mal-missier. U Marija ħatat l-istess tweġiba. Jien ġejt mis-sema. Is-sema mhix sempliċement il-post ġeografiku ma fil-kelma tagħna s-sema huwa l-post fejn jammar Alla. Għalhekk anke aħna meta ngħidu missierna li inti fis-smawiet ma jfissirx li Alla qiegħed hemm fuq. Just is-sema tirrappreżenta għax Alla m'għandu spazju ġifieri ma jistax kun qiegħed hemm fuq. Aħna tallimna li qiegħed fis-sema fl-artikol imkien. Imma fis-sema ġifieri fejn jammar Alla. Minn fejn din il-mara? Minn fejn jammar Alla. Din ġiet mibgħuta minn Alla huwa kollu kliem sempliċi li tfal jistgħu jifhmuh ma nix nurikom kemm huwa profond fit-tifsira teoloġiku. Xi trid minni? Tal-mistoqsijiet eżistej. Xi trid minni? Hawnhekk qed tistaqsi Luċija. Hawnhekk naraw li anke San Pawl meta ltaqa' ma' Ġesu tiġi din mistoqsija xi trid minni. U kemm sabiħa din l-ispontanjetà ta' din il-mistoqsija fejn mhux it-tfal jitolbu xi ħaġa mill-Madonna, imma huma jaraw il-Madonna xi trid. U di għalfejn qed ngħidha għaliex dawn huma kollha sinjali li juruna iżbuħija tal-ħajja spiritwali u l-interventi ta' Alla għaliex ħafna drabi aħna quddiem Alla aħna rridu xi ħaġa dejjem immorru nitolbuh biex jagħtini hekk ifejjaqni hekk jagħtini l-grazzja. Ċertament hemm xejn ħażin. Naraw li anke tfal ta' Fatima jagħmlu dil ħaġa. Imma l-ewwel ħaġa mhijiex Madonna aqla li grazzja, imma ma xi trid minni. U kemm sabiħa li u dinha ta' fil-bidu fl-ewwel laqgħa tagħhom. Fl-ewwel dera kemm hu sabiħ li anke aħna nissisti fil-mixja spiritwali tagħna aħna nikbru. Fil-mixja spiritwali tagħna aħna nagħmlu dawn il-qabżiet li aħna wkoll quddiem Alla mhux sempliċiment mulejatini imma mulej xi trid minni. Din hija profonda ħafna. It-tfal fis-sempliċità tagħhom imqanqlin mill-ispirtu ta' Alla li qed jaħdem fihom anke jekk ma jindunawx, imma jwasslu biex jistaqsu mistoqsijiet sempliċi imma profondi. Xi trid minni? U Marija se turihom hawnhekk l-ewwel ħaġa li tixtieq minnu. Ġejt nitlobkom tiġu hawn għal 6 xhur wara xulxin fit-13 tax-xahar fl-istess ħin. Aktar tard ngħidilkom min jiena u xi rrid. Wara nerġa' niġi hawn għas-7 darba. Hawnhekk hija biex ngħidu hekk Marija turi lit-tfal b'mod inizjali hi xi trid. Fil-verità matul dawn id-deriet se turihom iktar fid-dettall xi trid għalfejn allabata. U naraw il-pedagoġija hawnhekk jiġifieri l-mod kif Omna Marija timxi bħala ma dawn l-ulied xkejkna tagħha. Ma tirrivelax, ma taqbadx u tgħid kollox mill-ewwel imma biċċa biċċa, pass pass. Din hija xi ħaġa eżisti li naraw li anke Alla jaħdem fl-Iskrittura. Fil-Bibbja naraw li Alla ma jaqbadx jurina kollox f'daqqa, imma jurina kollox pass pass bil-mod il-mod. Sakemm kollox ġie rivelat lilna fil-persuna ta' Kristu u l-Ispirtu Santu ikompli jdaħħalna fil-misteru ta' Kristu anka pass pass. Alla hekk jimxi magħna eżisti anka fil-ħajja personali tagħna ma jaqbadx dak li jrid minna jgħidulna kollu f'daqqa imma jurjulna u jmexxilna fih pass pass u x'titlobhom bil-mod għall-bidu illi jiġu. Jiġu fl-istess ħin għal 6 xhur fit-13 tax-xahar. Titlobhom dan l-appuntament. Titlobhom li jkunu fidili għal dil ħaġa saħira li tiġu hawnhekk darba fix-xahar għal 6 xhur fit-13 ta' kull xahar fl-istess ħin. U mbagħad nurikom bil-mod il-mod.
Hekk Alla l-ewwel ma jitlob din il-fedeltà tal-laqgħa tagħna miegħu. Mhux il-kontenut ta' dak li jrid jgħidilna. L-ewwel li niltaqgħu miegħu. Marija dan li titlab mill-tfal li l-ewwel li jiltaqgħu magħha u mbagħad il-kontenut ta' dak li trid tgħidilhom jiġi irrivelat bil-mod il-mod. U anke hawnhekk eżisti. Mid-ġrajja aħna għandna talima sabiħa x'nieħdu. Il-mulej jekk jimxi magħna wkoll. Anke Marija. L-ewwel titrelazzjoni magħna li timbena bil-mod. U f'din relazzjoni mbagħad tgħidilna dak li tixtieq tgħidilna. Araw eżisti jekk tagħmel qed tifhmu kif qed nipprova nirrifletti fuq dawn il-ġrajiet li ma jibqgħux ġrajiet personali ta' dawn it-tfal biss approvati mill-Knisja illi kif spjegajt qabel aħna m'għandna l-ebda obbligu laqas li nemmnuhom obbligu mill-aspett ta' fidja x'aħna l-Bibja u t-tagħlim ta' Knisja huma suffiċenti daw l-esperjenzi jkompli jħaffru, allura propju qiegħed nippreżenthom dan il-mod x'nistgħu nieħdu aħna anke fid-dawl tal-esperjenza Biblika ta' Alla minn dawn il-ġrajiet hekk u llum ħadna dawn it-tematiċi darb'oħra inkomplu anke fuq din l-ewwel dera inkomplu naraw aktar id-dialogu x'għadda bejn it-tfal u Omna Marija u dan anke xi jkompli jfisser għall-mixja tal-ħajja tagħna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-mulej jagħtikom islem.